Ġieli nara daw li jkunu qed jiġru, jiġri meta jkollna filming eżempju fil-ħamsa. Anzi, hemm morru lura li konna nagħmlu l-bonġu bass. Tajjeb, jien tira ħamsa u nos ta' filgħodu dlam ċappa. U nara wieħed qed jgħid taf li ġieli għaddit li ma moħħi l-intajr. Tiegħek innifsek. San mela qbadtek. Ħamsa u nos ta' filgħodu. Mela qbadtek x'i jaħdem dak il-moħħ. Titqulux. Titqulux kif boħra l-san. Għax da fil-kalendarju għandu 6 a.m. training kull jum. Ara kemm itgiddit. Ara kemm itgiddit. Ċara għad arbaldej. San mela mux vera. Fis-sitta nqum. Mela mux titqulux. Nam, fis-sitta nqum. Il-gap. Inti il-gap, anke ktara meeting tiegħek kollu l-gap dejjem. Sewa, fis-sitta nqum. Nqum. Inqum niġri ġirjani xa il-gejzer u naġġa nidħol. Qabli daku, għatrejni. Umbat metan umna mel it-te. Umbat wara t-tena mel nofsija trejni. Mel għandu xie 7 minutes. Sija sa tejli nibbukja, għaxin fil-ħodu daku ma bil-fors. Liġi. Iġifiri toċ. Ħallu kompli l-istoria. Għajet t-kompli. Ufemni, għonek natu kuraċ ċinni skolla li biex tkun bodybuilder bħalu jridu kollok rutinek. Biex sen, rutinek.